Komplew il-grillings tal-kummissarji Ewropej nominati tul l-ewwel 3 ijiem ta' dan il-proċess kien hemm ukoll intervent ta' membri tal-Parlament Ewropew Maltin li staqsew dwar qatt ta' temi. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant staqsa lill-Kummissarju nominat mir-Renju Unit Jonathan Hill dwar il-qasam tas-servizzi finanzjarji. Sant staqsa lil Hill jekk jaqbilx li dan is-settur li fih pajjiżna għamel passi kbar il quddiem ikun imħares u msaħħaħ f'reġuni fil-periferija. Il-Kummissarju nominat wieġeb billi saħaq fuq l-importanza ta' trasparenza u kompetizzjoni ġusta. Il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli staqsiet il-Kummissarju nominat mill-Greċja Dimitris Avramopoulos dwar l-immigrazzjoni. Fir-risposta tiegħu il-Kummissarju nominat ammetta li l-Frontex għandha bżonn iktar riżorsi u aktar għajnuna finanzjarja. Qal ukoll li huwa se jkun qed jaħdem kemm biex jissaħħu l-frontieri tal-Unjoni Ewropea kif ukoll biex jiġu salvati aktar ħajjiet. Dan li staqsit ukoll il-Kummissarju nominat mill-Ġermanja Günther Oettinger dwar il-privatezza b'rabta mad-dinja diġitali. Min-naħa tagħha l-membru parlamentari Ewropew Marlene Mizzi għamlet referenza l waħda mill-miri li għandu l-Kummissarju nominat Günther Oettinger. Dik li jappoġġja industriji kulturali u kreattivi fil-waqt li jiġi sfruttat il-potenzjal għall-ekonomija. Mizzi tkellmet ukoll dwar l-ostakli li hemm fil-preżent tal-qasam tat teknoloġija li kull ma jmur aktar qed jikber u jiżviluppa. Il-Kummissarju nominat qal li l-opportunitajiet li jġib miegħu dan il-qasam għandhom jiġu organizzati u promossi. Dan għaliex l-istess opportunitajiet jistgħu jkunu riżultat ta' suċċess fl-Unjoni Ewropea.